Il-kwalità tat-ton hija wieħed mill-elementi li jagħtu l-ħajja lill-kitba. It-ton, jew tonalità, hija l-attitudni tal-awtur, narratur jew karattru f'test. Jekk tixtieq tikteb b'mod li jżomm lill-qarrejja, trid varja t-tonijiet li tuża bl-għażla tal-kliem, bil-mod kif tqiegħed il-kliem u bil-punteġġatura. Kitbiet li jagħmlu użu minn ton wieħed biss ngħidu li huma monotoni u malajr waslu lill-qarrejja sabiex jitilfu l-interess. Xi drabi nistgħu nsibu espressjonijiet jew sentenzi b'differenzi żgħar ħafna, ngħidu aħna fil-punteġġatura jew b'differenzi fil-kuntest. Dawn id-differenzi jistgħu jkunu biżżejjed sabiex naqraw il-kliem b'ton differenti kull darba. Ejjew nagħtu ħarsa lil tonijiet differenti billi nħarsu lejn l-istess sentenza. B'ton ta' dikjarazzjoni naqraw Sonja laħqet Prim Ministru. B'ton ta' mistoqsija naqraw Sonja laħqet Prim Ministru. U b'ton ta' staġib naqraw Sonja laħqet Prim Ministru. Kull darba, is-sentenza qed tinqara b'tonijiet differenti minħabba punteġġatura u kuntesti differenti. Ton nistgħu niddeskrivuh b'ħafna modi differenti. Għandna ton formali u informali. ċert jew assertiv u inċert jew dubjuż. Ferrieħi jew ċelebrattiv. U mnikket jew malinkoniku. U ton ironiku, sarkastiku jew ċajtier. Għandna ħafna modi kif niddeskrivu t-tonijiet minħabba li ton jikkomunika l-ħsus u l-emozzjonijiet tagħna li minnhom għandna ħafna. Fil-Limerikki spiss insibu ton ċajtier minħabba n-natura umoristika ta' dawn il-poeżiji bħalma nsibu fil-Limerik ta' Anton Buttigieg. Kien hemm raġel darba l-munxar li ħolom li nbidel fi ħmar u qamm mill-inħir maqtuħ bitwerwir għalkemm huwa veru kien ħmar. Drabi oħra jkollna tonijiet ironiċi jew sarkastiċi bħalma nsibu fil-poeżija Malta pajjiż interattiv ta' Adrian Grima. Hawnhekk nesebixxu kull xorta ta' tjur. Hu senter ta' b'ħamsa, hu għażel kulur. Bosta drabi it-ton jinbidel mhux minn kitba l-oħra, imma wkoll fih dan l-istess kitba. Ngħidu aħna f'niftakar poeżija oħra ta' Anton Buttigieg, insibu ton ferrieħi u ċelebrattiv fl-ewwel parti. Niftakar tal-qniepen il-mota ferrieħa u l-Ave Marija ta' Schubert, taż-żgħar il-fwieħa u l-għafsa ta' idek madrijej u l-ħeġġa ta' wiċċek ħamrani u l-mantar bajdani jitkaxkar mal-qija tal-korsija. B'dana kollu, minn nofs il-poeżija l-qudiem, it-ton ta' ċelebrazzjoni li jfakkar iż-żwieġ tal-poeta jinbidel għal ton ta' niket huwa u jfakkar il-funeral ta' martu. Niftakar tal-qniepen il-mota newwieħa u r-riħa tal-wart tal-kuruni u 4 gandlieri u 2 filliri ta' tfal il-tiema jgħidu l-missierna u sliema u r-rekwiem eterni u stola sewdina. Jekk inti kittieba jew kittieb, tinsix tvarja t-tonalità tal-kitba, b'hekk tkun tista' tagħti l-ħajja lill-karattri tiegħek u toħloq atmosfera u burdata li jikkumplimentaw it-tema ta' kitbietek. Carmenu Vassallo twilet fl-1913 u qatta tfulitu bejn is-Siġġiewi u San Ġiljan. U għaf kemm il-ħajja reliġjuża kif ukoll miż-żewġa, kemm il-qawwa tan-natura kif ukoll il-qilla tal-gwerra. Estremitajiet li sabu ruhom fil-poeżiji b'saħħithom li ħallilna. Dwal ta' Carmenu Vassallo. Arani fil-għaxija nixref mit-tieqa l barra, inħares waħdi, jew aħjar ma' ħbibi. Il-ħsibijiet lejn id-dawl jowm u fid-dija. Dwal bojot miżrugħajn ħimda fil-bliet. Xi ħlewwa, xi ġmiel, min ifisser xi tħoss qalbi f'dak il-ħin.
Dawk id-dwal fil-bliet miżruqa, donnom semma kwikeb ieħor jira fl-art. Nistħajjilhom ġnien bil-wart, lewn iż-żar u l-ġiżimin. Dawk id-dwal għandhom il-baħar, baħar tal-fidda, ibus ix-xtut. Ħalluni nereq f'dan il-baħar ħiemet u bidwal il-ġmielu lena immut. Naħseb wieħed mill-motivi li jispikka kontinwament fil-ġabriet kollha poetiċi ta' Vassallo huwa it-temperament eżistenzjalista. Qed nitkellmu fuq eżistenzjaliżmu nisrani ta' xi Kierkegaard, mhux eżistenzjaliżmu ateju bħal ta' Sartre. Huwa il-poeta illi jaffronta l-ħajja b'ansjetà, b'dubju, b'ċiniżmu qawwi. Anka kultant b'sens ta' imprekazzjoni ta' seħħta kontra l-isfortuni tal-ħajja. Imma bħal Kierkegaard, f'daw il-qadiet, il-poeta jara ir-raġuni, il-sors tal-fidi tagħna. Bħal Kierkegaard hu jara li l-qabża tal-fidi tiġi meta nikkonfrontaw l-assurditajiet tal-eżistenza tagħna. Fosthom, u tema prinċipali Vassallo, l-idea li l-ħajja mhijiex mixja lejn it-tmiem, imma tmiem kontinwu. Idea li tiġi wkoll xi ftit minn Schopenhauer u xekk, jiġifieri li l-ħajja tagħna mhijiex mixja lejn destin maqtuħ mill-preżent, imma dak id-destin m'għajx kontinwament fil-preżent u bħal Schopenhauer Vassallo hemm din l-intensità passjonali lejn il-ħajja li tinħoloq propju minħabba il-kuntrast tagħha mal-mewt. Uħud mill-iktar waqtiet intensi fil-poeżija ta' Vassallo huma imprekazzjonijiet, kważi seħħta ta' ħajja li ġiet kif ġiet mingħajr għażla tiegħu. Is-sens mill-ġdid huwa eżistenzjalista ta' bniedem illi jitwiled mod aċċidentali f'ċirkustanzi soċjali, ekonomiċi, familjari li hu forsi ma xtaqx. U allura hemm din it-taqbida kontinwa ma' ħajja illi ġiet kif ġiet minkejja x-xewqat tiegħu. Hija wkoll poeżija li tħebb, dik hija l-kelma tħebb lejn l-indifferenza, l-insensittività ta' ħaddieħor lejn min hu vulnerabbli bħalu. Jiena inħobb ngħid li Vassallo fil-poeżija tiegħu jgħajjar bimħabba. Jgħajjar bimħabba. Il għaliex il-motiv fundamentali tiegħu huwa li l-ħajja ma tistax tgħixha mingħajr kompassjoni. Allura iddedika ħafna mumenti poetiċi tiegħu lejn dan is-sentiment ta' empatija. Jiġifieri, mill-kollha tiegħu hu ħareġ simpatiji ġodda lejn min kien vulnerabbli, suscettibbli bħalu. Allura għajjar bimħabba u inkolla b'simpatija. Il-muża ta' Carmenu Vassallo. It-tfal li nagħllem imqarqeċin bi ħlieqa staqsewni x'in il-muża u jiena din weġibthom bit-tbissima għandha midmija illi ċarċar Ġesu għall-midinbin. Indexu tfal u ħmaru u dbikmu u rexu u qalu f'qalbhom mela din mhix ċajt kif konna naħsbu aħna l-boloħ, muża tfisser passjoni u mhux biċċa qubbajt. U jien bil-ħlewwa u b'qatra dmuħ f'għajnejja żidt infissrilhom kemm inħqart u bkejt meta kont tifel bħalhom, kwiet u mistħi dejjem waħdi mal-kotba li ħabbejt. Fil-klassi waqgħet sikta u tfal ġo ħarsti samru ħarsithom nidja u ma tnifsux. Ħakmitna l-muża l-koll baġeb seħera u għalmitna ħwejjeġ li ma jitfissrux. Ix-xandir ikopri firxa wiesa ħafna ta' suġġetti, minn dawk l-aktar popolari u sensazzjonali sa' ħabarijiet sensittivi. U għal kull aħbar irid jintuża lingwaġġ speċjalizzat.
It-tim tagħna tkellem ma' Keith Demicoli dwar is-sena tax-Xandara. Inħoss qabel xejn li aħna bħala Xandara u speċjalment aħna bħala Xandara li naħdmu mal-Istazzjon Nazzjonali għandna obbligu li nħarsu il-sinna, inħallsu l-lingwa Maltija u kif titħaddem u nippruvaw nużawha b'mod tajjeb. U daj poġġi pis fuqna x'aħna kważi jekk nistgħu nużar kelmek, aħna l-assisa ta' il-sinna għax aħna l-iktar li qed ninfluwenzaw in-nies meta nitħattu, meta nikkomunikaw, meta nxandru xi ħaġa. In-nies qed jisimgħuna ħafna drabi b'attenzjoni kbira u kull kelma li nkun qed ngħidu qed jarbluha u ħajużawha għax aħna nużaw il-kliem li nisimgħu li ninterpretaw jew jinfluwenzana b'xi mod. Allura aħna għandna pis importanti u dak il-pis irridu nġorruh b'responsabilità kbira. Huwa kruċjali li nużaw bħala Xandara il-lingwa tal-post għax jekk ma jagħmilx hekk. Issa ħa nitkellmu aħna bħala Xandir Nazzjonali jekk nikkomunikaw bl-Ingliż biss pereżempju, jekk il-Malti huwa il-lingwa nazzjonali, il-lingwa uffiċjali, kif min ħajat l-eżempju biex jintuża jekk mhux ħankunu aħna stess. Meta ngħidu x-xandir tradizzjonali ġifieri nikkomunikaw kif qed nagħmlu issa u l-internet, ma narax differenza kbira fis-sens. L-internet inti qed taqraw allura qed tara l-kliem u hemmhekk għandek importanza kbira fis-sens li isma' ma jistax ikun li fuq l-internet ikollna kliem pereżempju kien hemm qatt ta' ommijiet li kienu qed jibbreastfeedjaw lil-tfal tagħhom. Jew inkella jkun hemm xi riċetta u mbagħad tittiplejti għal-ikel. Dak mhux kliem li tuża jew allura huwa kliem li tikteb. Aħseb wara tgħidu għax ma tgħidx dak il-kliem, imma sfortunatament ġie li smajnieh. U allura meta ngħidu l-xandir tradizzjonali u x-xandir tal-internet it-tnejn huma importanti fit-tħaddim u l-użu tajjeb tagħhom, mhu jien ma nagħmilx distinzjoni x'inhi d-differenza ewlenija. Sfortunatament, meta tara titlu jien naf nibbojljaw il-bajt minflok tgħalli l-bajt pereżempju, tara miktuba kważi iktar ħadd tiġi konxu da x'kiteb hemm. U allura iva jista' jkun li fuq l-internet ħatħalli impatt akbar. Meta tgħidha forsi ftit inqas għax tkun qed tgħidha waqt xi riċetta, ma xort huwa ħażin. It-tnejn li huma ħażiena u t-tnejn li huma għandhom responsabilità kbira. L-ikbar sodisfazzjon bħala Xandar u Xandara naħseb li huwa meta qed nitkellmu fit-tħaddim tal-lingwa Maltija hija li n-nies qed ninfluwenzawhom inħin kollu biex b'xi mod mhux biss jużaw il-Malti imma jużaw Malti tajjeb. Jien naf għamil żmien kien qalli li kilin din il-kelma, kien qalli isma' fl-aħbarijiet minflok tuża inkomplu bl-aħbarijiet. Uża ħanissuktaw bl-aħbarijiet kemm kelma sabiħa u li jisa ma tantx għadna nisimgħuha. U kont bdejt nipprova nuża għax il-malli tibda tuża u mbagħad b'xi mod terġa' tidħol fil-lingwa u terġa' tibda tintuża. Jien naf jiġuni kliem f'moħħi li ma tantx kont nismagħhom meta kont għadni tifel, ma f'daqqa waħda jibda jgħidhom anke xi kultant politiċi, jien naf tiġini f'moħħi l-kelma nixprunaw. Ma tantx konna nużawha, issa manka min jgħid isma' dik il-kelma laqqas hija adatta l-kuntest li tintuża. Immija kelma li bdejna nużaw b'xi mod. Hemm diversi kliem li b'xi mod ikun ma nkunux qed nużaw. Ħanerġgħu intuh il-ħajja. Jien ġrat li dil-ġimgħa pereżempju ma kontx naf li Għawdex jużaw il-kelma trampi għal bużullotti. Aħna l-Maltin ngħidu bużullotti u l-Awċin jgħidu taf kemm għamil trampi meta kont żgħir u kont qed tara dik hemm kelma sabiħa. U aħna jekk nibdew nużawhom dal-kliem ħanerġgħu intuħu l-ħajja u għalhekk il-lingwa hija sabiħa għax missirijietna għamlu dawn l-isforzi kollha u jekk aħna u dawk li ġejjin warajna mhux ħanżommuhom ħajjin mhux biss il-kliem imma l-Malti b'mod ġenerali daw ħajmutu mewta naturali u l-sienna huwa element kruċjali fl-identità tagħna. Fost l-isbaħ memorji ta' tfulija, ma nistawx ma nsemmux it-taqbil li kienu jgħidulna niesna fuq ħoġorhom.
jew li konna ngħidu fil-bitħa tal-iskola. Imma x'inhuma sewwa sew il-karatteristiċi tat-taqbil tat-tfal? Kull taqbila tista' titqies tat-tfal? U dawn it-taqbiliet għadhom popolari llum il-ġurnata? L-an tat-teżi tiegħi kien li nistħarreġ il-varjazzjoni fit-taqbil tat-tfal. Kemm bejn il-parteċipanti li ħadu sehem fl-istudju, bejn it-tlet lokalitajiet magħżula għaliex jien iffokajt fuq 3 lokalitajiet partikolari, il-Qrendi, l-Imġar Malta u Nadur Għawdex, u kif ukoll il-kodba li minnhom inħareġ it-taqbil sewwa għaliex jiena għażilt numru ta' kodba, ħadd it-taqbil minnhom u ovvjament użajthom imbagħad biex bekk nagħtihom lill-parteċipanti u jkunu jistgħu jagħtuni il-verżjoni tagħhom ukoll. Taqbila hija fera mit-tradizzjoni orali li tikkonsisti minn ta' versi li tipikament jingħaddu jew jitkantaw mit-tfal jew l-itfal għal gost inkella waqt xi logħba. Kull taqbila hija mżewqa b'numru ta' karatteristiċi li ħafna drabi jkunu jirriflettu tradizzjoni tal-post. Fost il-karatteristiċi mill-aktar importanti insibu ir-rima, il-vokabularju u l-allitterazzjoni. Ir-rima hija l-aktar karatteristika importanti li ħafna drabi tiġbed l-attenzjoni ta' tfal sa mill-ewwel darba li jisimgħuha. Apparti li tiġbed l-attenzjoni ta' tfal, kull taqbila sikwit tkun magħmula minn rimi differenti li ħafna drabi taqbila tagħmilha tinoġob imqarmet tal-lingwa ma tagħmel sens. Barra r-rima għandna wkoll il-vokabularju. Il-vokabularju ħafna drabi jkun magħmul minn kliem mill-aktar sempliċi li ħafna drabi waħdu ma jkunx jagħmel sens iżda maqgħud flimkien ikollu tifsira partikolari. Eżempju, kieku kellna nieħdu it-taqbil Anġlu Bellu saqajh tal-firdi ferru, dembu tar-rix biex jorqod ma jbatix. Ninnotaw li kieku kellna nifirdu dan il-kliem il-kollu separat minn xulxin, dan il-kliem waħdu ma jagħmel sens. Iżda mbagħad maqgħud il-koll flimkien għandu tifsira partikolari. Il-vokabularju ħafna drabi jinħoloq propju minħabba rima biex bekk jagħti gost il-widna u tfal iħossuhom konfidenti jgħidu dan it-taqbil minħabba li l-kliem ikun wieħed sempliċi u faċli għalihom biex jgħidu wkoll, biex jifhmuh ukoll. L-allitterazzjoni hija wkoll karatteristika importanti, aspett li jgħin l-itfal matul it-tagħlim tal-qari. L-allitterazzjoni hija teknika li toffri repetizzjoni tal-istess sitra biex bekk la darba tinstemma tagħti gost lil widna. L-allitterazzjoni nsibuha f'xi versi ta' taqbiliet bħal Pizzi Pizzi Kanna, Banni Bannozzi, Ajma Zaqqi Kemm Tuġani u kif ukoll Diri Diri Dembi. Nistgħu nassoċjaw it-taqbil ma' ċertu punti speċifiċi. Eżempju jista' jkollna taqbil li jista' jagħti gost, eżempju it-taqbila Ajma Zaqqi Kemm Tuġani. Ajma Zaqqi Kemm Tuġani, kilt il-għeneb mhux misjur, iddendilt mal-kannizzata jisni kelb tal-kaċċatur. Jew saħansitra jista' jkollok taqbila assoċjata ma' logħba, Dawra Durella, Għażba Zigarella, ċof tal-bellus, ċabċapilu lill-arus. Għaxxa x'missieru għamel kaxxa mela 1, 2, 3. Xi eżempju oħrajn ta' taqbiliet li għadhom popolari sal-lum il-ġurnata, fosthom nistgħu nsemmu iż-żunżana ddur id-dur fuq il-bejt tal-kaċċatur meta tasal taħt il-mina tagħmel żin żun żan. Apparti minn hekk insibu wkoll it-taqbila Johnny Ġonta f'imnieħ għandu ponta mhux musmar naqarilu id-dundjan. Fost l-istudju li għamilt jiena realizzajt kemm dawn it-taqbiliet għandhom jingħataw iktar importanza. Speċjalment fil-kodba, għadna nsibuhom fil-kodba, xi kultant narawhom fuq il-medja soċjali ma nemmen li għad ikunaw iktar għad jingħataw iktar importanza biex bekk it-tfal u l-ġenerazzjoni tal-lum ikunu jafu bihom aktar. Speċjalment għandna nrawhom l-itfal fl-edukazzjoni bihom, nemmen li din hija xi ħaġa parti mill-istorja ta' Malta u għalhekk l-edukazzjoni forsi tkun tista' twassal il-messaġġ lil dawn it-tfal. L-edukazzjoni primarja. Barra minn hekk aktar nirrakkomanda aktar fuq il-medja soċjali, aktar riklami fuq il-medja soċjali u kif ukoll fuq it-televiżjoni. Forsi xi programm iddedikat għal dan it-taqbil partikolari biex bekk in-nies u l-ġenerazzjoni tal-lum saħansitra tfal hija xi ħaġa sabiħa li dawn ikunu jafu dan it-taqbil u biex bekk din it-tradizzjoni orali ma tintilifx. Il-kidba għat-tfal fiha bosta sfidi, imma fiha wkoll sodisfazzjon, kif jista' jgħidilna Stephen Lugermo.
It-tim tal-Sinna ltaqa' ma' Stephen sabiex jaqsam magħna l-proċess tal-kitba li għaddi minnu u għaw jikteb għal-qarrejja żgħar. Hija storja ħelwa li marbuta ma' dan Liam, tfajjel xkejken li jkun imdejjaq speċi u rrabjat minħabba li it-tim tal-futbol sħabu tat-tim tal-futbol ħallewh barra mit-tim. U allura jmur biex jisu jisfoga ftit u jmur fej il-baħar u waqt li jkun qiegħed hemm jara dan il-fliexkun li fih xi karta ġo fih u jiġbru u joħroġ minnu jsib dan il-messaġġ u jkun messaġġ minant Tony. It-triton, wieħed mit-tritoni tal-funtana li jkun ħarab minn fuq il-funtana u ħalla allura żewġ tritoni l-oħra jżommu il-plattin biex imur x'imkien ieħor. Jaqra Tony jaqra din littra, Liam jaqra din littra u jmor u jiltaqgħu. U l-bqija tal-ktieb mbagħad inħalli f'idejkom. Malli ħarġu mill-ilma lemaħ ġo fih karta mitwija. B'kurzità fetaħ id-tapp u ġibet il-karta bil-mod. Ma damx manduna li kienet ittra. Eżis, ma niflaħx aktar, ejjejt. Fitxu ejjew fl-ar imwerrab. Niltaqgħu hemm, narakom. Bil-karta ftit imxarba, il-firma ma kienx tidher. Liam qara littra xi darbtejn oħra u ħares madwaru. Fuq il-bajja ma kien hemm ħadd. Xi ħadd kellu ftit jiċċajta ħaseb bid-daħqa. Kellu ġen biex imur jgħid lil tad-darb dak li sab. Id-dwejjaq ta' ftit qabel kien tar marrieħ. Naħseb l-ikbar sfidi huma l-ewwel nett il-fatt li tidħol f'moħħ it-tfal, hija xi ħaġa mhix faċli għall-adulti ovvjament. U allura trid iżżomm anke f'moħħok meta tikteb, iżżomm f'moħħok li tikteb fil-qosor, trid iżżomm l-istorja fil-qosor, għandek bidu tmiem imma trid iżżommha fil-qosor, trid tuża vokabolarju li huwa maħsub għat-tfal. Fl-istess ħin anke trid iżżomm f'moħħok ix-xeni li ħajidru peress li mbagħad wara ħajkun hemm illustratur li ħajpinġi dawk ix-xeni. Allura jisek tibnieh xena f'moħħok. Jisek qed tibni film qasir. Mbagħad is-sodisfazzjon dan huwa ktieb li maħruġ anke mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, allura isib ruħu fl-iskejjel primarji, fil-libreriji tal-iskejjel primarji, u allura s-sodisfazzjon huwa li tara studenti jaqraw dan il-ktieb, jieħdu gost bih, anke kelli okkażjoni nżur xi skejjel u narhom jaqraw u anke tara l-karattru li tkun ħalomt f'moħħok speċi jieħdu l-ħajja f'idejn it-tfal. Malli wasal id-dar, baqa' dieħel dritt fil-kċina. Ma beda jgħajjat waqt li xejjer littra fidu. Ara x'sibt fil-baħar. Ħadd ma wieġbu. Ommu u ħutu kienu ċċassati jħarsu lejn it-television. Oħtu Ruth għamlitlu sinjal biex jiskot u reġgħet tefgħet ħarsita fuq l-iskrin. Liam għamel bħala. Infakkarkom li ninsabu f'xandira diretta mill-Belt Valletta fejn dalgħodu n-nies sabu qudiemhom xena li żgur qatt ma stennew, kien qed jgħid il-leħen tal-ġurnalist. Fil-pront ix-xena nbidlet u Liam ara fil-funtana tat-tritoni fid-daħla tal-belt. Imma stenna ftit. Illum kellha xi ħaġa nieqsa. Wieħed mit-tliet tritoni ma kienx hemm u l-plattin tal-wiċċ kien maqlub fuq naħa waħda. X'waħda din? Għajjat mistaġeb Liam u nxteħet ma' ġenb oħtu isegwi l-aħbarijiet. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.